Il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jinsisti biex il-Maltin u l-Awċin igawdu l-aqwa użu għall-art pubblika li l-Gvern itibih lill-Grupp Korintija f'San Ġiljan. U jekk il-Gvern jinsisti li jbieħ, il-Partit Nazzjonalista se jinsisti li l-poplu Malti jgawdi l-aqwa valur. Kliem il-kap tal-Oppożizzjoni Jidrin Delija f'intervista l-ħadd filgħodu fuq Net FM. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sellem lill-Grupp Korintija għas-suċċess li għamel għat-turiżmu lejn Malta fis-snin li għaddew. Iżda qal li l-Gvern qed juri inkompetenza u arroganza. Dan wara sħin sħaħ itella u jinniżel u pretenda li l-50 Team u John of Silvestri tal-Miliet il-Parlament japprova l-bejħ ta' art pubblika li l-Grupp Korintja diġà jgawdi b'ċens għal skop ta' turizmu u li issa se jinbidel wieħed ta' bejħ ta' proprjetà. Jidrin Delija tal-rappreżentazzjoni mill-Grupp Korintja lill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista biex l-Oppożizzjoni tkun informata sew. Il-fatti issa juru ċar li l-Gvern negozja ħażin u ma tax valur tajjeb lill-art pubblika li se jbieħ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-Oppożizzjoni se tara kif art il-poplu tiġi valutata skont xi jitlob is-suq. Qatt ma nistgħu naqblu illi art pubblika tingħata lil xi ħadd direttament u mingħajr ma nassikuraw illi jkun hemm l-aqwa prezz, l-aqwa negozju, l-aqwa trattat fuq dik l-art. Partikolarment meta se tratta ta' real estate, jiġifieri beħ biex jiġu żviluppati appartamenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li l-Oppożizzjoni se tagħmel dak li l-Gvern naqqas li jagħmel billi se tipproteġġi dak li hu tal-poplu, l-interessi u l-proprjetà tal-Maltin u l-Awċin kollha. Mistoqsi dwar il-kawża ta' separazzjoni ma' martu, Jidrin Delija qal li kulħadd jista' jgħaddi minn problemi matrimonjali li huma ta' materja personali. Mbagħad mill-banda oħra li jkollok min imkejjen bnadi nies illi japprofittaw ruhom minn dawn iċ-ċirkustanzi biex jippruvaw jagħmlu kapital politiku għall-iskop darb'oħra illi jarġgħu jirritornaw biex b'xi mod ieħor jattakkaw il-pożizzjoni tiegħi, jattakkaw il-pożizzjoni tiegħi kemm bħala kap tal-Oppożizzjoni, kemm bħala kap tal-Partit, assolutament huwa tentattiv meskin li mhux se nqalih, mhux ħaninjorah laqqas, jiġifieri ħanara min hemm warah min għandu dawn l-intenzjonijiet, jekk hemm bżonn hu passi. Jidrin Delija saħaq li dawn iċ-ċirkostanzi jsaħħuh fil-ġrida li qed jagħmel għal ġita u liedu tal-Partit Nazzjonalista u tal-pajjiż. U nixtieq noħodlok sekonda waħda biss biex tirringrazzja dawk m'għaliex ngħidlhom f'ma żgur mijiet illi fl-aħħar ġranet urew solidarjetà overwhelming miegħi personali u mal-familja tiegħi. Grazzi minn qalbi. Dwar l-abort, li rapport fil-Gazzetta l-Mument jgħid li l-Gvern qed ikompli jikkonsidra li legalizza l-abort. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern Laburista ilu li ħallinja kontra l-valuri u kontra l-identità tagħna l-Maltin fliġi waħda wara l-oħra. U qal li l-Partit Laburista jrid joħloq stat bla ruħ, assaw l-estate. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa l-oħra għandu linja ċara u qawwija favur il-ħajja mill-mument ta' tnissil sal-mewt naturali. Mistoqsi dwar dak li għamel fil-miliet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrin Delija faħħar l-inizjattiva li ħadet il-Caritas f'jum il-miliet biex torganizza ikla l-milijiet ta' persuni vulnerabbli li għalija kien preżenti flimkien mal-Arċisqof u l-President ta' Malta u qal li fil-waqt li mar biex jagħti daqqatit spiċċa rċieva aktar milli ta'.